Il-mewt traġika tiegħu ixxukjatna il-kol, Sur President. Mhux biss telfa kbira imma vojt kbir wara l-ħasda tiegħu minn din il-ħajja. Il-kondoljanzi tagħna, Sur President, jagħmlu sens jekk illum nieqfu ftit naħsbu fuq uħud mill-kwalitajiet. Però nweduh mhux biss niftakru fih, l-memorja tiegħu ser tibqa' ħajja fina billi nispiraw ruħna minn dawn il-kwalitajiet. Kien dan is-sentiment espress mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-Parlament, hekk kif il-Kamra tar-Rappreżentanti tat-tislima xierqa lil Karl Guder. Fil-preżenza tal-qraba tiegħu Bernard Grech tkellem dwar id-diversi kwalitajiet li kienu jispikkaw f'Karl Guder fosthom l-irġulija u l-onestà, imma fuq kollox id-bissima tiegħu. Il-kwalità li aktar kienet tispikka fih kienet, kif anke semma l-Prim Ministru, d-bissima tiegħu. Kien jisirqek, Karl, bid-bissima tiegħu, dejjem lest biex ikun ta' servizz għal ħaddieħor mingħajr ma jħares lejh innifsu. Ma kienx jiġri warajna l xi kariga jew oħra, il-ġiri konna nagħmlu aħna. U dejjem offra li jkun hemm biex jagħti l-parti tiegħu bl-enerġija kollha li kien iġorr għal kull kariga li jokkupa. F'Karl Guder kienu jispikkaw ukoll is-sens ta' għaqda, il-ġentilezza u li jiġbed nies differenti lejh bil-karattru li kellu. Il-fatt li ż-żewġ naħat tal-Kamra, iż-żewġ partiti, is-soċjetà ċivili kollha taw u qed ikomplu jagħtuh l-akbar rispett huwa l-akbar xhieda ta' din il-kwalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm it-tislima tiegħu billi wieħed lil Karl Guder li se jagħmel dak kollu li jista' biex isegwi l-eżempju tiegħu. Però s-saħħa mentali ta' ħaddieħor tibda minnha billi nkunu l-kol komunità ta' persuni illi nħobbu lil xulxin anki jekk ma nafux lil xulxin. U dana jekk għal xi wħud forsi anke għalija jista' jkun diffiċli. Fi kliem ta' Karl stess naħseb nistgħu nagħmluh. Kieku qiegħed jgħidilna ejja guys, we can do this. L-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia sellem ukoll il-memorja ta' Karl Guder u deskrivih bħala raġel ferm altruista. Messaġġ ieħor twassal mill-Prim Ministru Robert Abela.